L-għodwa tajba. Il-ħolma li wieħed ikollu daru titkun ħolma sabiħa. Titkun aspirazzjoni li tieħu pjaċir tagħmilha realtà. L-għaqal u li wieħed jaħdem għal dak li jixtieq. Għalih u għall-familja tiegħu għandu jkun dejjem sostnut, ngħid jien ippremjat. U dak huwa l-ħsieb wara din il-miżura importanti. Miżura li jekk ningħataw il-fiduċja u għalhekk tkun implementata, m'hemmx dubju li se tgħin l-aktar liż-żgħażagħ. Se nkunu qed inħallsu 1,000 euro fis-sena lil first time buyers mill-pagament tal-lom tagħhom għall-ewwel 10 snin. Il-bidu meta wieħed jixtri id-dar tiegħu jieħu l-loan u jkun anke jrid jagħmel il-miljoramenti fuq dik ir-residenza ikun l-iktar perjodu jibes. U għalhekk f'dak il-mument l-istat irid ikun hemm biex jagħti s-sostenn meħtieġ. B'dil miżura qed nitkellmu fuq għajnuna ta' 10,000 euro imqasma fuq 10 snin. Din hija għajnuna diretta lil dawk kollha żgħażagħ koppji tfajliet, żgħażagħ u ġuventur li jiddeċiedu li jixtru l-ewwel proprjetà residenzjali tagħhom. Jew li xtraw l-ewwel proprjetà residenzjali tagħhom diġà mill-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena. Nenfasizza, din miżura li se tidħol fis-seħħ mill-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena jekk aħna ningħataw il-fiduċja, jiġifieri ikollha effett retroattiv għal dik id-data. Dil-miżura se tkun tfisser li għall-ewwel sena se tiswa 3.8 miljun euro. Imbagħad se tkun komplessivament fil-leġislatura kollha se tiġi tiswa 57 miljun euro ta' għajnuna liż-żgħażagħ tagħna u lill-first time buyers kollha. Flejjes li se jibqgħu fil-bwiet tal-first time buyers. Qabel nikkonkludi nixtieq ukoll nindirizza punt dwar min jikkwalifika għal din l-iskema. Se tkun skema li magħha ma hemm allaċċjat ebda means testing. Skema allura li l-uniċi rekwiżiti sabiex wieħed jikkwalifika għaliha huma li tkun first time buyer u tkun qed tixtri l-proprjetà residenzjali tiegħek li magħha jkun hemm loan abbinat. Dil-miżura tingħaqad ma' oħrajn li diġà għandna fis-seħħ. Illum għandna rekord ta' persuni li huma sidin ta' darhom u żgur għenu l-inizjattivi li daħħalna sena wara l-oħra. Dawk jibqgħu hemm u din se tkun allura qiegħda tingħaqad magħhom. Nemmen li din hija waħda mill-aktar miżuri importanti li se nimplementaw jekk ningħataw il-fiduċja. Anke għaliex tindirizza realtà tal-lum. Ma' din hemm skema ta' għajnuna li jingħataw il-persuni li għal xi raġuni ma setgħux iħallsu l-10% tad-depożitu mal-konvenju tax-xiri tal-proprjetà tagħhom u allura kienu jikkwalifikaw għall-loan imma ma kellhomx biżżejjed biex iħallsu dan id-depożitu. Din l-iskema kienet tgħid illi l-gvern kien qed jassistihom b'self ta' 10%, ġifieri biex l-ekwivalenti tal-10% tad-depożitu, self mingħajr imax li jitħallas fuq medda ta' 15-il sena, imma din l-iskema kienet todbiss għal proprjetajiet sa' valur massimu ta' 175,000 euro. Issa se nkunu qegħdin nestendu dak il-capping ta' 175,000 euro għal 225,000 euro. Għalhekk din li għadni kif tkellimt dwarha se tkun skema oħra li se nkunu mhux biss se tinżommu fis-seħħ imma saħansitra se nkunu qegħdin insaħħuha. Nistieden issa lill-avukat Naomi Kakija u l-ekonomista Cressida Gallia, żewġ żgħażagħ li se jkunu qegħdin jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali għall-ewwel darba f'isem il-Partit Laburista sabiex jagħmlu l-preżentazzjoni tagħhom. Żgħażagħ li fil-Partit Laburista sabu id-dar naturali tagħhom. Grazzi. Bħala żagħżugħa nista' nifhem u napprezza kemm din il-proposta hija waħda sinifikanti f'mument fejn ħafna ikunu qegħdin jażlu t-triq tagħhom, kemm jekkux f'relazzjoni jew inkella għaliex jieħdu l-indipendenza tagħhom. Dan hu mument importanti fejn għal darb'oħra il-Partit Laburista qed juri li huwa il-partit taż-żgħażagħ u l-partit tal-futur.
Din l-iskema m'għandniex narawha f'iżolament imma tingħaqad ma' oħrajn illi għenu u qed jgħinu lil first time buyers. U tajjeb illi nibqgħu nfakru x'inhuma. Għandna it-tnaqqis fit-taxxa tal-boll illi waslet biex il-first time buyers iffrankaw sa massimu ta' 6,500 euro. Skema illi sa issa ibbenefikaw minna 28,000 persuna. Din il-miżura kienet il-punt ta' tluq, però ma waqafniex hemmhekk. Nedejna skemi għal min jixtri proprjetà f'UCA illi qegħdin jgħinu lil min jixtri biex jirkupra parti sostanzjali mill-ispejjeż illi jagħmlu fuq il-proprjetà. Nedejna wkoll skemi għal min xtara proprjetajiet f'għawdex. Pereżempju, first time buyers ta' proprjetajiet f'urban conservation areas f'Malta jirċievu għotja ta' 15,000 biex nerġgħu nagħtu il-ħajja lil dawn il-proprjetajiet antiki u abbandonati. First time buyers li jixtru dawn il-proprjetajiet ġewwa Għawdex jirċievu għotja doppja ta' 30,000 euro. U fl-aħħar nett l-iskema tal-equity sharing fejn il-gvern daħal bisħab ma' xerrej tal-proprjetà nofs bin nofs. Issa bdew anke igawdu minn benefiċċji dawk li għandhom il-fuq minn 30 sena. Għal dawn ir-raġunijiet u ħafna iktar jiena konvinta illi iż-żgħażagħ Awċin u Maltin japprezzaw dak li ġie implementat diġà u nweduhom illi jekk jerġgħu ituna l-fiduċja dan il-moviment ser jerġa' ikun magħhom biex jgħinhom iwettqu l-ħolm tagħhom. Insellmilkom u biex inkomplu wkoll fuq dak li qalet il-kollega Naomi, din hija skema li hija parti minn sensiela ta' skemi u mużuri li huma mirati lejna iż-żgħażagħ u kif ukoll imwettqa fis-snin illi għaddew. U fil-waqt illi wettaq dawn il-miżuri, il-Partit Laburista fil-Gvern kompla jaċċerta illi l-finanzi pubbliċi jibqgħu sodi. ċertifikat wara l-ieħor ukoll mill-Aġenziji tal-Kreditu minn istituzzjonijiet internazzjonali u Ewropew kif ukoll rati ta' tkabbir ekonomiku rekord u l-inqas rata ta' qatt fl-istorja ta' Malta. Hekk ikun min ikun bil-għaqal, dawn mhumiex riżultati li ġejjin mill-ajru iżda huma l-frott ta' pjan viżjoni. Dan għaliex kif tistgħu tindunaw anke fl-iskemi illi implementajna diġà dejjem naraw li nieħdu pass fuq ieħor. Hekk ġie u jiġi assigurat mhux biss l-effettività iżda wkoll is-sostenibilità ta' kull miżura li nieħdu. Għaldaqstant nikkonsidra din l-iskema bħala l-pass naturali li kien imiss. Hija skema progressiva li speċjalment peress minħabba l-fatt li mhux ser ikun hemm capping fuq il-valur tal-proprjetà li miegħu ser tkun allaċċjata wkoll din l-iskema. Dan għaliex peress li l-għajnuna ser tkun l-istess għal kulħadd u għaldaqstant dawk li ser ikunu qegħdin igawdu minn din l-iskema huma dawk partikolarment li għandhom dħul baxx jew anke wkoll il-prezz tal-proprjetà baxx. Ovvjament relattivament ma' persuni oħra li ser ikunu qegħdin igawdu wkoll minn din l-iskema. Apparti il-miżuri wkoll li semmejna illum ma rridux ninsew il-miżuri wkoll u l-proposti li għadhom kemm ħabbru wkoll fil-jiem li għaddew mill-Partit Laburista, partikolarment dawk ta' rivużjoni, ta' ċekkijiet ta' rivużjoni tat-taxxa li ħajkunu aktar ġenerużi, ser ikun hemm ukoll it-tnaqqis tat-taxxa korporattiva li hija għall-ewwel darba wkoll f'Malta, kif ukoll ser ikun hemm wiesa akbar tal-bens tal-income tax biex ukoll igawdu l-ħaddiema, in-negozji u l-familji Maltin u Awċin. Dawn huma ftit mill-ħafna proposti li ser ikun qed iħabbar ukoll il-Partit Laburista fil-jiem li ġejjin. Grazzi. Iż-żgħażagħ jafu li aħna magħhom. Jafu li magħna il-futur tagħhom huwa sikur. Jafu li aħna l-futur. Jafu li aħna dak li ngħidu inwettquh. U l-messaġġ tiegħi liż-żgħażagħ huwa wieħed. Jekk intom tatuna l-fiduċja fil-5 snin li ġejjin, aħna se nkunu qed innaqsu l-income tax, se nkunu qed inżidu r-rifużjoni tat-taxxa u se nkunu qegħdin inħallsu l-ekwivalenti ta' 1,000 euro fis-sena għal medda ta' 10 snin jiġifieri total ta' 10,000 euro mill-loan tagħkom. Irrid nagħlaq b'messaġġ dirett lejn iż-żgħażagħ tagħna. Għamlu kuraġġ, tiddejqux toħolmu u l-ħolm tagħkom wettquh u l-aspirazzjoni jagħmluha realtà. Tiddejqux tkunu ambizzjużi. Lilna se ssibuna magħkom f'kull pass illi tagħmlu biex ngħinukom,
biex inkunu ta' spalla għalikom. Aħna l-futur, flimkien se naslu. Konkretament, se nagħtukom aktar flus fil-but. Malta, flimkien, il-futur sabiħ. Prim Ministru, nsellimlek Massimo Ksisa minn Television Malta. Il-bieraħ ħabbart li l-proġett tal-Marina se jkun qed jitwaqqaf. Ftit wara l-kap tal-Oppożizzjoni wieġbek u talbek tikkommetti ruħek illi il-proġett jitwaqqaf għal kollox mhux mod temporanju. X'tikkummenta dwar dan l-ewwel nett. Bil-miżuri kollha li hawn fis-seħħa l-first time buyers b'mod kollettiv, kemm se jibbenefikaw flus minn dawn il-miżuri forsi spjegalna ftit. U dwar din il-miżura, l-għajnuna se tkun qed tintbagħat lil-first time buyers b'arranġament dirett mal-bank jew x'arranġamenti se jkunu qed isiru. Grazzi. Grazzi. Diġà ikkommettejt il-bieraħ m'hemmx għalfejn wieġeb lil kap tal-Oppożizzjoni, diġà tkellimt man-nies f'Witilajn li l-proġett twaqqaf u meta qed twaqqaf permanentement. U kont ċar ħafna l-bieraħ u se nerġa' nkun illum. Dak il-proġett twaqqaf kompletament. Kemm se jibbenefikaw il-first time buyers iż-żgħażagħ tagħna mill-ħemel ta' miżuri li għamilna, jien ngħid b'mod b'saħħtu ħafna. Ħanieħu eżempju ta' first time buyers illi jiddeċiedu li jixtru proprjetà f'urban conservation area. Ħanieħu każ ta' koppja li tixtri f'Għawdex, ta' żel li tixtri f'Għawdex. X'se tkun qed tieħu hemmhekk? Eżenzjoni kompleta, jiġifieri ħelsien komplet mit-taxxa sa valur massimu ta' 750,000 euro. Imbagħad għall-miljoramenti li tagħmel ġewwa dik id-dar se tkun qed tirċievi lura il-value added tax sa 300,000 euro f'benefikati li tkun qed tagħmel. Jiġifieri jekk tonfoq 300,000 benefikati se tkun qed tieħu 54,000 lura f'value added tax. B'dil miżura li tkellimna dwar llum se tkun qiegħda tieħu 1,000 euro fis-sena għal 10 snin, jiġifieri 10,000 euro fi ħlas tas-self tagħha. Ġifieri qed nitkellmu hemmhekk fuq miżuri li huma b'saħħithom ħafna. Immiżjed minn hekk dik il-koppja se tkun qed tingħata wkoll 30,000 cash meta hija tiġi biex tixtri l-proprjetà tagħha. U jekk il-proprjetà flok Għawdex tkun f'Malta, japplikaw dawk il-benefiċċji kollha li għadni kif semmejt bid-differenza li il-cash grant se tkun ta' 15,000 euro. Jiġifieri ara kemm hemm miżuri lil dawk li kwalifikaw mill-iskema tal-first time buyers, jiġifieri qed nitkellmu hemmhekk 28,000. Dawn ifrankaw 6,500 euro meta ġew biex jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom. Il-miżuri li għamilna huma b'saħħithom immens. Partikolarment issanka fil-kuntest tal-viżjoni l-ġdida li għandna ta' persuni li rridu ninċentivawhom iżjed biex imorru biex jixtru proprjetajiet jew fil-qalba tal-irħula tagħna jew proprjetajiet li jkunu ilhom battala għal numru ta' snin u li jkunu ilhom mibnijin għal numru ta' snin. U meta qed nitkellmu fuq din il-miżura l-aħħar domanda tiegħek kienet waħda rilevanti ħafna, il-mod ta' kif se tkun qiegħda titħallas hija għotja, jiġifieri meta qed nitkellmu għotja tingħata b'ċekk liż-żgħażagħ jew lill-first time buyers kollha tagħna. Grazzi. Mark Lawrence, Times of Malta. Fid-dawl ta' dak li ġara l-bieraħ ir-Russja. Malta se tkompli tbieħ iċ-ċittadinanza lil Russi sinjuri li jkunu jridu jixtruha dik l-ewwel mistoqsija. It-tieni, f'Marsa Skala hemm il-ħsieb illi jitranġaw l-irmiġġi li diġà hemm. Dak hemm xi ħsieb illi jsiru forma ta' xi marina jew lanqas. U l-aħħar żewġ mistoqsijiet dwar il-marina wkoll. Il-ħsibijiet dwar il-marina biddiltuhom wara li sar survey minn Vincent Marmara u jekk sar dan is-survey x'ħareġ minnu. U l-aħħar mistoqsija, hemm xi ħsieb għall-marina fix-Xemxija? Grazzi. Grazzi Mark. Il-programm ta' ċittadinanza b'investiment tagħna huwa wieħed robust ħafna u konsistentement u l-snin rajna kif għamilnieh wieħed illi l-prinċipju ta' due diligence fih dejjem ġie msaħħaħ. U l-aqwa konferma ta' dan hija ir-rejection rate għolja illi aħna għandna persentaġġ qawwi tal-applikanti illi l-applikazzjoni tagħhom tiġi riġettata. Imma niftakru wkoll li dan il-programm xeħed għexieren anzi mijiet ta' miljuni fil-kaxxa ta' Malta li bis-saħħa tagħhom stajna nagħmlu ħafna u ħafna ġid lin-nies tagħna fosthom waqt il-pandemija. Bis-saħħa tal-fondi li kien hemm fl-NDSF stajna nagħmlu ħafna ġid lin-nies. Għamilna wkoll ħafna proġetti soċjali, għamilna proġetti li kienu ta' fejda għall-komunità. Jiġifieri dejjem meta nsemmi l-lotjiet li tajna l-Puttinu Cares fost oħrajn.
miljuni ta' assistenza mill-NDSF sabiex ngħinu lil dawk l-iktar fil-bżonn. U għalhekk l-appell tiegħi huwa li dan il-programm ġala darba qed jaħdem b'mod li huwa robust u li jirrispetta il-prinċipji ta' due diligence, ejja ma nkisruħx, imma naħdmu u nemmen li għandna naħdmu kollettivament bħala nazzjon sabiex dak li huwa tajjeb nippreservaw. U nibqgħu infehmu fejn hemm xi dubji, nibqgħu infehmu dwaru għaliex nemmnu li għandna prodott li huwa tajjeb ħafna hemmhekk. Rigward il-kwistjoni saqsejtni dwar il-kwistjoni tal-riorganizzazzjoni tal-irmiġġi ġo Marsa Skala kienet waħda mill-punti li semmiet ma' residenti, wieħed irid jitkellem iżjed ma' residenti, però le maħniex qed nipprospettaw li nagħmlu marina. Ebda forma ta' proġett li għandu x'jaqsam ma' marina. Dik qiegħed neskludiha b'mod mill-aktar kategoriku. U id-deċiżjoni li ħabbart il-bieraħ kienet xprunata minn dak li qalulna n-nies, għaliex aħna nisimgħu lin-nies u mhux biss nisimgħu lin-nies imma nagħtu każ lin-nies. Meta aktar kmieni din il-ġimgħa tkellimt li waħda mill-isbaħ esperjenzi li jkolli f'kull kampanja, anzi tul il-leġislatura kollha hija li nitgħallem minn in-nies, dik hija r-realtà ta' dak li nemmen fih jiena. U l-esperjenza, jiena resident f'Utiline, resident fejn kienet se ssir kienet proposta l-Marina. U tkellimt ma' ħafna nies illi nafhom u kien hemm dan is-sentiment komuni li minkejja li spjegajna u kien hemm proċess ta' dialogu li kien qiegħed wieħed għaddej kontinwament, daħal sentiment ta' biża' li n-nies kienu se jitilfu l-iżvok li tant jieħdu pjaċir bih f'Utiline, partikolarment fix-xhur tas-sajf. Anke għal dawk li jinżlu għall-villeġġatura, dik li tmur mixja madwar il-bajja tikol xi ħaġa mal-familja, tpoġġi bil-qiegħda fuq wieħed mill-bankijiet illi hemm hemmhekk, u n-nies bdew jibżgħu li se jitilfu dak l-iżvok. U meta rajna ir-reazzjonijiet li kien hemm, aħna smajna lin-nies u ħadna d-deċiżjoni illi ġiet imħabbra l-bieraħ. Dwar jekk hux se ssir marina f'sit alternattiv wieħed għad irid jiddiskuti, naturalment issir fejn issir jekk isir proġett simili, il-proċess se jkun wieħed ta' konsultazzjoni sħiħa mal-stakeholders kollha, partikolarment il-Kunsill Lokali, ir-residenti kollha, u l-prinċipju li bih dan il-gvern se jibqa' jimxi huwa li jibqa' jixpruna il-proġetti u l-investiment iżda dan jagħmlu b'rispett sħiħ lejn is-sentiment tal-lokalità li fiha se jkun qed isir kwalunkwe proġett. Lodwa tajba Monika. Lodwa tajba Monik. Żewġ mistoqsijiet. Dalodu waqt il-ħin ta' din konferenza il-kandidat indipendenti Arnold Cassola ppreżenta ittra miftuħa lilek bħala Prim Ministru dwar allegati abbużi fih dan Transport Malta, inkluż allegazzjonijiet ta' sexual harassment u allegazzjonijiet oħra dwar kif ġew irranġati calls għal xogħol biex jitlu in-nies li huwa tisejħilhom u nies li fih dan Transport Malta li tkellmu miegħu tal-qalba. Ħatkun qed tagħmel xi ħaġa dwarha. It-tieni mistoqsija tikkonċerna il-Maltin li jgħixu barra. Il-Maltin li jgħixu barra u li huma eligibbli għal vot ħajkollhom restrizzjoni ta' kwarantina f'każ li ma ħadux il-vaċċin. Jew dawn se jkunu irrilaxxati biex jiġu jivvutaw. Jekk lex ħajjiġri fil-każ ta' dawn in-nies. Grazzina, l-ittra li qed tagħmel referenza liha naturalment għadni ma qrajtix, però l-prinċipju huwa li Transport Malta għandha l-awtonomija tagħha u naturalment hija libera li tieħu kwalunkwe deċiżjoni illi tħoss li hija xierqa fiċ-ċirkostanzi. Dwar il-kwistjoni tal-Maltin illi jgħixu barra li mhumiex vaċċinati, l-awtoritajiet tas-saħħa se jkunu qed jagħmlu tħabbira rigward dan il-punt partikolari diġà ġie diskuss u se jkunu qed jagħmlu t-tħabbira tagħhom. Grazzi. Giuseppe Todd, Malta Independent. Sellimlek Giuseppe, bonġu. Għandi tliet mistoqsijiet għalik. Din l-iskema li għadkom kif evolvejtu fuq tal-1,000 euro fis-sena għal 10 snin. Ma taħsibx li ħattolla l-prezzijiet tal-proprjetà madwar Malta u 1,000 euro fis-sena biżejjed. Rigward il-marina ta' Marsa Skala, ma taħsibx id-deċiżjoni tiegħek kienet vot ta' sfiduċja fi Borġ peress li kienet jiddefendi l-proġett sa ftit ilu. U t-tielet mistoqsija fuq Stewart Healthcare. Illum il-Malta Independent żvelat li il-gvern waqqaf il-negozjati mal-Stewart Healthcare. X'inhu l-futur ta' Stewart Healthcare f'Malta u forsi qed jipprova joħroġ mill-kuntratt il-gvern? Thank you. Grazzi. Il-miżura li spjegajna dwar llum jiġifieri l-ħlas ta' 1,000 euro fis-sena
mill-loan tal-first time buyers għal medda ta' 10 snin total ta' 10,000 euro. Hija waħda minn sensiela ta' miżuri illi hemm fis-seħħ diġà spjegajt aktar kmieni dwarhom illum tittara f'pakkett sħiħ. Jien ma ngħid qatt li huwa biżżejjed, huwa dak li jixpruna għal dal-gvern li jibqa' jaħdem u jaħdem iżjed l-aċċ għandna li nibqgħu ngħinu lin-nies partikolarment liż-żgħażagħ lill-pensjonanti tagħna insomma lil kulħadd lill-istudenti, lill-ħaddiema, lill-self-employed. U huwa dik is-sens ta' motivazzjoni li għandna li nibqgħu naħdmu u minn budget għal ieħor dejjem nibqgħu nagħtu iżjed inizjattivi biex nibqgħu nappoġġjaw lin-nies. Iżda nemmen li hija miżura li hija waħda ambizzjuża ħafna. Jekk se tirrifletti ruħha f'żieda fil-prezzijiet tal-proprjetà ma naqbilx, anke għaliex il-mod kif inħadmet u kif hija strutturata. Il-mod kif instrutturata le ma tagħtix il-lok li wieħed il-prospettiv bejjeħ ta' proprjetà iżid il-valur tal-proprjetà tiegħu għaliex fl-aħħar mill-aħħar l-ammont ta' loan li huwa disponibbli għal prospettiv xerrej se jibqa' dak li huwa llum. Id-differenza se tkun illi jekk il-loan hija mqasma fuq 12 pagament fis-sena, 11 il-pagament se jkun qed iħallasom min qed jixtri. U l-aħħar pagament minnhom se jkun qiegħed iħallsu jiffinanzjah il-gvern. Rigward id-domanda relatata mal-Marina, assolutament ma jebda sfiduċja din fil-Ministru jinboġġ. Assolutament. Ma jien f'daw l-aħħar sentejn kelli l-privileġġ li naħdem fuq ħafna u ħafna proġetti sibt fih hard worker bniedem determinat li jwassal il-proġetti li jiġu assenjati lilu u l-proġetti li ġew assenjati lilu huma ta' portata kbira u l-istess fuq il-Marina. Kellna dialogu miftuħ kontinwament, kien huwa stess illi wassal is-sentiment tar-residenti ta' Marsa Scala illi kien hemm sentiment ta' biża' illi r-residenti kienu se jitilfu l-iżvok li għandhom madwar il-bajja ta' witilgħin poġġejna bil-qiegħda tħadditna u flimkien ħriġna din id-deċiżjoni. Rigward it-tielet domanda tiegħek dik relatata ma' Steward Healthcare, diġà għamilt il-pożizzjoni ċara illi hemm mar-retrati ta' taxxa u l-gvern huwa eżiġenti illi dawn jitħallsu. Fil-fatt, il-gvern immexxi minni ħadd deċiżjoni illi ikun hemm ukoll azzjoni ġudizzjarja sabiex il-pagament tat-taxxa jinġabar u mbagħad Steward irreaġixxew billi huma wkoll fetħu proċeduri biex jirrespinġu it-talba tal-gvern. Il-pożizzjoni tagħna hija li ninsistu bis-saħħa illi Steward tonora l-obbligi kontrattwali kollha tagħha. U mbagħad naturalment hemm il-kawża li hija pendenti li waslet fl-istadju finali tagħha u skont is-sentenza illi tat il-qorti naturalment kulħadd trid ibaxxi rasu u jobdi dak li tiddeċiedi l-qorti. Bonġu Prim Ministru. Bonġu, Nallaċċa daqsxejn mal-mistoqsija li għamilek il-kollega qabli. Il-taħdidiet ma' Steward waqfu ma kontx ċar f'dak l-aspett. U oħra marbuta mal dak li ħabbartu llum. M'hemmx dubju li 1,000 euro fis-sena se jkunu tajnuna għal min se jieħu loan biex jixtri daru. Però teżisti faxxa ta' nies li jaqalgħu paga però m'għandhomx idħul biżżejjed biex banki tihom loan biex jitlu fuq l-istaffa tal-proprjetà. Skema bħal din mhux se tgħinhom il dawn in-nies. X'qed jipprospetta Gvern Laburista ġdid biex jgħin lil dawn nies li mhux bil-fors huma każi soċjali, imma huma nies li għandhom bżonn housing affordably. Ekku. Rigward Steward Healthcare ma hemmx taħdidiet li huma għaddejjin. It-tieni domanda tiegħek. Aħna nemnu illi kulħadd għandu dritt illi jkollu saqaf fuq rasu. Dak huwa l-punt ta' tluq. Nemnu wkoll illi sa fejn possibbli rridu nagħtu s-sapport u l-inċentiv kollu biex dak li jkun isir sit ta' daru. U fil-fatt bil-miżuri li nidejna f'dal aħħar snin illum għandna persentaġġ li jisboq it-80% tal-popolazzjoni tagħna illi hija sit ta' dara. Imma mbagħad kif għadt ġustament inti għandek persentaġġ ieħor tal-popolazzjoni tagħna li ma tistax għal raġuni jew oħra tittepja s-suq tal-ownership tal-proprjetà. U hemmhekk fejn ħadd naħsib ukoll illi ma ninsew il-ħadd. Insemmi l dawk illi qegħdin fil-kirjiet protetti ta' qabel il-1995. Kemm kien hemm min daħaq bihom fil-passat. Fl-2009 saret is-suppost riforma tal-liġijiet l-antiki tal-kera li kienet riforma li lajnet lis-sit
u laqqas l-inkwilin. U r-riforma tal-2009 waslet biex infetħu pataflun kawżi qudiem il-qrati tagħna fej is-sidien kien bil-fors qed ikollhom imorru l-qorti u l-inkwilini kienu qed jispiċċaw mingħajr saqaf fuq rashom għax kienu jiġu żgumbrati b'sentenza tal-qorti. X'għamilna aħna? Aħna rajna li nibbilanċjaw l-interessi tal-inkwilin u tas-sit. U l-sit tajnieh kirja li tirrispekkja l-valur tal-proprjetà tiegħu. Iżda, ma xħetniex is-salib fuq l-inkwilin, l-inkwilin għadnilu tinkweta xejn, inti tibqa' bil-kirja protetta kif inhi bħalissa ta' ftit aktar minn 200 euro fis-sena. U d-differenza kollha, qed nitkellmu sa 10,000 euro fis-sena, ġifieri l-għajnuna hija sostanzjali, jerfagħha l-gvern. Iħallasha kollha l-gvern, jiġifieri l-inkwilini tajnihom is-serħan il-moħħ li mhux se jiġu żgumbrati mill-proprjetà tagħhom. U lis-sidien tajnihom is-serħan il-moħħ li se jirċievu valur ġust tal-proprjetà tagħhom. Din hija skema mhux li għadna se nagħmluha, imma li nidejniha numru ta' xhur ilu u lillum qiegħda titħaddem diġà. Imbagħad insemmi l-proġetti ta' housing affordabli, mhux biss is-social housing imma il-housing affordabli. Ġifieri aħna rajna li jkollna viżjoni holistika u soluzzjoni holistika għal kulħadd. Aħna ma rridux li jkun hemm imqar persuna waħda f'dan il-pajjiż li ma jkollix saqaf fuq rasa fejn tgħix. Dik hija oġġettiv primarju tal-politika li ħaddimna f'dal aħħar snin u fil-leġislatura li jmiss. Jekk il-poplu jagħtina l-fiduċja tiegħu se nibqgħu niżguraw illi kulħadd ikunu xi jkunu ċ-ċirkostanzi tiegħu, l-istat ikun qiegħed jaħseb għalih tramite l-awtorità ta' djar sabiex ikollu l-protezzjoni meħtieġa u d-dritt bażiku li ikollu r-residenza xierqa tiegħu. Good morning, Prime Minister. Gianluca from Love and Bonjour, Water. Gianluca. Further, perhaps, to what my colleague asked earlier, why 1,000 euros? Why not, say, 2,000 euros to persons of low incomes and less to persons who can afford property? I have a couple of other questions, please. Yesterday, gaming expert Trevor DeGiorgio told PN that the metaverse will be part of our future and that Malta can excel in regulating it. Do you agree? And what is Malta going to do to regulate it? A couple of other questions. Would you be reinstating Rosian Kutaya were she to be elected in the next general election? And yesterday, during a visit to newsrooms, ours in particular, Bernard Grech passed a statement yesterday that you like to play on home field when it comes to debates. Do you have any comment on this? And if possible, would you be interested in having a debate at Love in Malta? Grazzi. Id-domanda għaliex 1,000 euro. Għaliex il-miżuri tagħna infassluhom b'mod li jkunu ġenerużi imma li naraw li l-finanzi tal-pajjiż jibqgħu fis-sot ukoll. U aħna hemm minna illi f'dan il-mument dik il-miżura kienet waħda li tista' tilħaq dan il-bilanċ bejn li jibqa' jkollna finanzi tal-pajjiż b'saħħithom u fl-istess waqt nagħtu dan l-inċentivi ma nerġgħu ngħid. Ma tistax tara inti din il-miżura waħedha din il-miżura hija bżieda ma' sensiela oħra ta' miżuri li spjegaj dwarhom aktar kmieni u komplessivament se tkun qed tagħti għajnuna kbira lil first time buyers dan ma ngħidux jiena biss qed jgħiduh il-first time buyers illi kellna reazzjonijiet tajbin ħafna minn għandhom naturalment fejn nistgħu nwiżnu iktar. Il-prinċipju tagħna huwa li se nibqgħu nwiżnu iktar. Qalbna ċertament li hija maż-żgħir, qalbna ċertament li hija mal-batut ukoll u għalhekk bżieda ma' dan l-iskemi għamilna ħemel ta' skemi oħrajn biex nipproteġu lil dawk kollha li jkollhom il-bżonn li jkollhom ir-residenza tagħhom. Rigward id-diversi setturi illi fosthom semmejt wieħed minnhom inti, dal-gvern mhux għad jistenna l dak is-setturi jiġu. Jiena diġà inawgurajt proġetti relatati ħantik numru ta' proġetti li nidejna diġà u investimenti ġodda, niċċe ġodda ekonomiċi illi resqu lej pajjiżna ħansemmilek dak ta' cyber security, dak tal-AI, dak ta' digital games, dak tal-esports, dak tal-medical cannabis, dak tal-medtech, dak tal-AR u l-VR. Tajna impetus qawwi lill-startups, jiġifieri dan huwa definittivament gvern. U se nkun qed ninawgura proġetti oħrajn. Mela aħna b'xi mod qatt se nkunu gvern li huwa kontra niċċe ġodda ekonomiċi, anzi aħna rridu nibqgħu noħolqu iktar niċċe ġodda ekonomiċi. U lil dawk kollha illi għandhom il-ħsieb li jimirħu f'niċeċ ekonomiċi ġodda jinna millhom il-kuraġġ biex jersqu lejna aħna se nagħtuhom il-faċilità biex jimirħu fl-aspirazzjonijiet tagħhom. Kien għalhekk fost oħrajn li għamilna qafas ta' governanza robust f'pajjiżna biex ikun jista' jilqgħu wkoll jipprovdi framework tajjeb għal niċeċ ekonomiċi ġodda
fil-waqt li mbagħad nibqgħu insaħħu dawk tradizzjonali. Jiġifieri jekk huwiex is-settur tas-servizzi finanzjarji, jekk huwiex is-settur tal-gaming, qed nitkellmu hemmhekk madwar 12% tal-ekonomija tagħna. Ġifieri dawk in-niċeċ ekonomiċi li tant taw lil pajjiżna diġà rridu nibqgħu insaħħuhom fil-waqt li dejjem nibqgħu nimirħu wkoll lejn niċeċ ekonomiċi ġodda. Saqsejtni domanda dwar Rosien Kutajjar. Rosien Kutajjar refet il-peace politiku u rriżenjat minn segretarja parlamentari, issa hija kandidat u naturalment il-poplu irid jagħti l-ġudizzju tiegħu dwarha. Rigward debates, ġejt mistoqsi diversi drabi se nerġgħu iġibha, debates se jkunu qegħdin isiru fil-fatt il-bieraħ ikkonfermajna l-parteċipazzjoni tagħna fid-debate li se jkun organizzat mill-Università ta' Malta u dan mhux se jkun l-uniku debate waqt il-kampanja elettorali. Insellim lek. Net News. Żagħżugħ li sab id-dar naturali fik huwa Christian Borch. Kemm għadda żmien bejn il-konvenju u t-trasferiment. Nittama illi twieġeb din id-domanda xilna nagħmlulek din id-domanda u dejjem qed taħrab minnha. Qed ukoll li huwa inevitabbli illi sar profitt dan. Kemm kien dan il-profitt? Rigward Stewart, it-taħdidiet fallew għalfejn qed tkompli tkaxkar sajk, għalfejn ma taqbadx u tieħu deċiżjonijiet kif huwa mistenni minnek. U il-kolleg nallaċċa id-domanda illi għamel il-kollega ta' qabli. Rosien Kutajjar kellha tirreżenja, issa se toħroġ għall-elezzjoni ma konfermajtx illi la darba jekk titla fil-Parlament se terġa' ittieha l-istess pożizzjoni u brabta ma' din id-domanda nixtieq nallaċċalek ukoll jekk lestx tilqa' lura lil Konrad Mizzi fiħdanek. Dwar Christian Borch tkellimt kemm il-darba, diġà tkellimt kif il-Partit Nazzjonalista diġà imbarka fuq kampanja ta' spin u din it-tip ta' kampanja ta' spin jien se nibqa' nitkellem dwar il-futur ta' dan il-pajjiż. Rigward Stewart Healthcare qiegħed nikkonferma illi ma hemmx diskussjonijiet illi huma għaddejjin dwar Rosien Kutajjar diġà weġibt lill kollega tiegħek hija domanda illi indirizzajta fi sħiħ dwar Konrad Mizzi mhuwiex kandidat fisem il-Partit Laburista. Bonġu Prim Ministru Samuel Lucas minn One News. Prim Ministru, f'din il-konferenza semma l-importanza tas settur ekonomiku laqal tal-Gvern biex ngħidlek fl-amministrazzjoni tiegħu tul dawn l-aħħar snin. Ma dan kollu l-aħħar żviluppi fil-Partit Nazzjonalista jfissru li kieku l-Gvern f'dan il-perjodu anke sensittiv jiġi biex jiddiskuti l-ekonomija anke fuq livell governattiv, issu evidenti li fil-verità l-Gvern m'għandux ma' min jiddiskuti għax m'hemmx kelli mal-Partit Nazzjonalista f'dan il-qasam. Xi tgħid din dwar il-Partit Nazzjonalista u l-importanza li jagħti lil dan is-settur tant importanti? Samuel, għalhekk din hija għażla fis-26 ta' Marzu bejn il-passat u l-futur. U l-Partit Nazzjonalista f'mument fejn dan il-pajjiż qiegħed f'fażi tant importanti tal-irkupru ekonomiku, qiegħed juri li m'għandu ebda ħiel kif jimmaneġja l-finanzi tal-pajjiż u l-ekonomija tal-pajjiż. Dik hija sitwazzjoni perikoluża ħafna. U għalhekk l-għażla li għandhom qudiemhom in-nies hija jekk irridux jissugraw dak kollu illi ksibna f'dawn l-aħħar snin, jew jekk fis-26 ta' Marzu irridux jerġgħu jagħtuna l-fiduċja biex inkomplu mmexxu dan il-pajjiż għal 5 snin li ġejjin u nkomplu nibnu fuq dak il-ħafna tajjeb li għamilna fl-aħħar snin. Dik hija l-għażla fundamentali illi għandu l-poplu qudiemu.